Statistika li ġiet ippubblikata mill-Eurostat tkompli turi kemm il-ħaddiema Maltin qed ikomplu jieħdu l-inqas żidiet ta' pagi fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea anke jekk f'pajjiżna l-ħajja qed tkompli togħla brata maġla. Wieħed ma jistax ma jsemmix li pagi ogħla kienu waħda mill-wediet ta' Joseph Muscat meta fl-2017 propju f'jum il-ħaddiem quddiem Kastilja sejjaħ elezzjoni ġenerali bil-weda li jrid ikompli bir-roadmap għal 5 snin oħra. U dal-gideb naffrontawh bil-verità u bl-umiltà. Tenna li l-gvern għandu pjana l-5 snin li ġejjin li jkun hawn xogħol għal kulħadd li tkompli togħla l-paga, inqas faqar. Il-Eurostat wera biċ-ċar li mhux minnu li ninsabu fl-aqwa żmien għaliex filwaqt li fil-pajjiżi kollha tal-Ewropa il-ħaddiema ħadu żidiet sostanzjali fil-pagi biex jibqgħu laħqu mal-ħajja, il-ħaddiema Maltin baqgħu fejn kienu. Fil-fatt iż-żieda fost il-pajjiżi taż-żona euro fit-tieni kwart tal-2019 ikkumparata mal-2018 kienet ta' 2.7% filwaqt li fost il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea iż-żieda kienet ta' 3.1%. F'Malta kellna żieda minima ta' 1.1% biex prattikament din iż-żieda mhux qed tinħass speċjalment meta tħares lejn il-prezzijiet tal-fuel inħalib u l-ħobs fost ħafna aktar li fl-aħħar jiem olew b'mod kiefer u spiċċaw ta' pis fuq il-familji Maltin. Dan in-numru ifisser li kull min għandu 1,000 euro paga, iż-żieda tiegħu kienet biss ta' 10 euro. Numri maħruġa mill-NSO fil-fatt juru li f'pajjiżna hawn madwar 75,000 persuna f'riskju ta' faqar. Il-fatt li pajjiżi bħal Rumanija raw żieda fil-pagi ta' 12.5%, fil-Bulgarija żieda ta' 10.9%, is-Slovakkja żieda ta' 10.7%, fl-Ungerija 9.7% u fl-Estonja 8.4%. Ikompli juri li mhux veru li Joseph Muscat ħoloq middle class ġdida, talli l-middle class li kienet għaddejja tajjeb sa ftit snin ilu issa wkoll qed issib diffikultà biex tlaħħaq mal-ħajja, dan għaliex filwaqt li f'Malta l-pagi baqgħu l-istess u l-ħajja kompli tola ħadna biss żieda ta' 1.1%. Dan minkejja l-wedi u l-kliem sabiħ ta' Joseph Muscat jien biss qabel sar Prim Ministru lura fl-2013. Il-roadmap tagħna hija indirizzata sabiex noħolqu tkabbir ekonomiku li jilħaq il-kulħadd. Tkabbir ekonomiku ma jkunx illimitat għal ftit imma jkun mifrux fost il-ħafna. Hija roadmap ta' 20 priorità li se tippremja lil min hu biżel, lil min irid jaħdem u se tgħin lil min għandu bżonn. Ħafna qed jistaqsu meta se jibda jinħass mill-bqija tal-poplu il-ġid u s-surplus tal-aqwa żmien li tant jiftaħar bih Joseph Muscat.